Fil-Parlament tard il-lejla se jkun qed jittieħed il-vot finali dwar l-emendi li ressaq il-Gvern biex tinbidel il-liġi tal-protezzjoni tal-embrjuni. Dan wara xhur sħaħ ta' kritika minn diversi għaqdiet, tobba u professjonisti li kienu tas-sewurtati bil-manuvri tal-Gvern li ma tax spazju għal konsultazzjoni vera dwar dan is-suġġett tant sensittiv. Fost diversi tibdiliet dan l-abbozz se jkun qed jintroduċi bħala prassi l-ifriżar tal-embrjuni umani. Fost dawk li appellaw għal perjodu itwal ta' konsultazzjoni kien hemm il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca. Biss il-bieraħ il-Gvern ħareġ jgħid li se jibqa' sejjer għal vot b'konvinzjoni. Il-kritika lejn Joseph Muscat u Chris Fearn kienet anke waħda interna inkluż deputati u ex-membri parlamentari laburisti bħal Deborah Schembri u tabib George Vella. Dan biex wieħed ma jsemmix l-għexieren ta' tobba, professjonisti u esperti tal-bioetika illi tkellmu dwar ir-riperkussjonijiet u l-effetti negattivi li se jġibu magħhom dawn l-emendi. Abbozz ta' liġi li sar bl-għaġla u li l-Gvern se jkun għaddih mill-Parlament f'temp ta' 6 xhur.